Ġie ffirmat il-ftehim mal-edukaturi u l-ħaddiema tal-MCAST b'investiment ta' 45 miljun euro qabel l-iffirmar il-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva dan il-ftehim bħala l-aqwa wieħed li qatt ġie ffirmat ma' dawn il-ħaddiema b'titjib fil-kundizzjonijiet tal-edukaturi tal-MCAST, progress iżjed maġġel fil-karriera u żidiet b'saħħithom fil-pagi u allowances ġodda. Fost dak miftijem hemm firxa ta' gradi li jvarjaw minn edukaturi, mentors, tekniċi, riċerkaturi u anka uffiċjali amministrattivi. Il-ftehim jinkludi wkoll it-tħul tal-IVA wara twelid, remote working, klawżola ġdida dwar il-breastfeeding u leave estiż f'każ ta' emerġenza. Il-ftehim jintroduċi wkoll tibdil sinifikanti fis-sena akkademika bl-implementazzjoni ta' semestri ta' 15 il-ġimgħa. Se jkun introdott ukoll study leave għall-edukaturi. Il-President tal-Unjon Maltija tal-Allema Marco Bonnici faħħar dan il-ftehim għax qal li se jsaħħaħ il-parità fl-istituzzjonijiet edukattivi għolja. Huwa ftehim li jikkonċerna 8 gradi fil-fatt mhux edukatur biss, għax dal-ftehim kompla jikber b'4 gradi oħra u jfisser pakkett finanzjarju aħjar kundizzjonijiet aħjar. Fuq kollox ifisser ukoll li daħħalna l-ewwel darba f'pajjiżna fl-MCAST il-professorat. Dal-ftehim jissiġilla l-kunċett tal-professorat u issa l-MCAST ħajoffri l-professorat ukoll il-membri li għandna f'dan il-grad. Il-Prim Ministru Abela qal li l-ftehim ifisser li l-MCAST se jkollu l-għodda meħtieġa biex ikompli jiġbed l-aqwa edukaturi speċjalizzati foqsma differenti. Dr. Abela tenna li l-Gvern se jkompli jinvesti billi se jiftaħ mill-ġdid l-iskola ta' snajja biex bekk il-pajjiż jibqa' jwieġeb għall-opportunitajiet inkluż dawk vokazzjonali. Fakkar ukoll li l-istudenti tal-MCAST huma fost dawk iż-żgħażagħ li għall-ewwel sena jew it-tieni sena qed jingħataw lotja ta' 500 euro fis-sena għal massimu ta' 3 snin b'total ta' 1500 euro tal-li komplew bil-vjaġġ edukattiv wara l-età obbligatorja. Vera li ħadna numru ta' xhur sabiex irnexxielna naslu għal dan il-ftehim u ftehim li jmur lura b'mod retroattiv għal meta skada dak ta' qablu tal-2022, ġifieri l-għalliema se jkunu qegħdin jibbenefikaw b'mod retroattiv mill-kundizzjonijiet tax-xogħol kollha mhux biss dawk finanzjarji imma jekk insemmu l-career progression illum li hija waħda aktar aċċellerat hemm numru sostanzjali ta' kundizzjonijiet li ġew imtejba dan huwa bla dubju l-aqwa ftehim kollettiv. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-ftehim ħares lejn diversi aspetti marbuta mal-professjonijiet u ħaddiema varji li jaqgħu taħt il-kappa tiegħu, aspetti finanzjarji b'titjib finanzjarju sostanzjali u anke l-aspetti marbuta mar-rutina u l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Fakkar li saru passi oħrajn bħal kors veterinarju. Il-prinċipal tal-MCAST Stephen Vella qal li dan l-investiment jirrikonoxxi l-irwol importanti tal-edukaturi u impjegati tal-kulleġġ li jaħdmu passjoni għall-eċċellenza u li qed iħejju il-mexxejja ta' għada.